Illum f'Dar l-Ewropa fil-Belt Valletta delegazzjoni ta' Europarlamentari kellhom sensiela ta' laqat ma' diversi persuni u gruppi sabiex ikunu jistgħu jinvestigaw is-sadna ta' dritt f'pajjiżna. Id-delegazzjoni kellha laqat ma' grupp ta' ġurnalisti, ma' rappreżentanti tal-FIAU, ma' l-Avukat Ġenerali Peter Grech u ma' gruppi ta' attivisti mis-soċjetà ċivili. Wara l-laqat tiegħu Peter Grech li kien preżenti kemm fil-laqgħa ta' delegazzjoni mal-FIAU bħala chairman kif ukoll bħala Avukat Ġenerali qal li spjegaw kif bħala prosekuzzjoni kienu dejjem leali lejn il-fatti u lejn il-liġi u spjega kif ġew diskussi wkoll xi aspetti tal-proċess penali f'Malta. Skont l-Avukat Ġenerali, diskussjoni kienet kważi kollha kemm hi diskussjoni pożittiva fejn kull parti tagħmel il-parti tagħha. Naħseb li on the whole mhux ġifieri kważi kollha kemm hi kienet diskussjoni pożittiva fejn sintendi kull parti tagħmel il-punti tagħha, però huwa tajjeb li jkun hemm dan id-dialogu u dan l-iskambju ta' idejat. L-istess delegazzjoni mistennija tiltaqa' ma' rappreżentanti tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia, ma' rappreżentanti ta' Henley & Partners u mal-Kummissarju tal-Pulizija. Id-delegazzjoni mmexxija mill-MP Liberali Sophie in 't Veld, waqt li l-membri l-oħra huma l-MP Maltija Roberta Mezzola fisem il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, l-MP Soċjalist Josef Weidenholzer, l-MP tal-Konservattivi Monika Makovej u l-MP tal-Ħodor Sven Giegold. Dan il-grupp ta' ħidma twaqqaf Mejju li għadda u għandu rwol speċifiku li jinvestiga s-sadna ta' dritt, il-korruzzjoni u l-protezzjoni tal-ġurnalisti f'Malta u fi Slovakkja. Fil-fatt, eżatt qabel ma ġew Malta, l-istess MPs kellhom żjara ta' jumejn simili fi Slovakkja. Dan wara l-qtil tal-ġurnalist Jan Kuciak u s-sieħba tiegħu.